L-arkivji tal-Katedral tal-Imdina huma monija b'teżori diversi li jsawru l-istorja ta' din il-Knisja simbolika fil-Belt tas-Silenzju. Fosthom manuskritti mużikali li jmorru lura s-seklu 12 u l-ewwel xogħlijiet Maltin tas-seklu 17. Ħafna minn dawn ir-rekkezzi kienu mistura fl-irkejjen tal-Katedral sakemm fl-1969 Monsinjur Juan Azzoppardi bl-għajnuna tal-Maestro Joe Vella u l-Kavallier Vincenzo Bonello reġgħu taw il-ħajja lil dawn il-melodiji rikki ta' mużika sagra. Kif spjega l-uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tal-Arkivji tal-Katedral Lino Buġejja, dan l-iżvilupp kien wassal għal rikonoxximent internazzjonali tax-xogħlijiet li tul is-sekli animaw il-Katedral Metropolitan ta' San Pawl. Fl-1996 Franza skoprita u bagħtu l-aqwa mużikoloġi tagħha tal-kumpanija Sedim biex jagħmlu s-CDs tagħhom. Issa kien wasal l-Amerika li peress li dawn għamlu microfilming tad-dokumenti kollha li hawn hawnhekk ukoll sabu teżori kbar mużikali ta' din mużika sagra. Kien propju f'Settembru meta d-direttur artistiku tar-Rose Ensemble, Jordan Smarek, żar l-istess arkivji bitħejja l-erba' kunċerti ta' mużika barokka sagra fi knejjes prinċipali Amerikani. Id-direttur tal-arkivji, Monsinjur Juan Azzoppardi, fisser kif Smarek kien impressjonat bil-livell qoli ta' mużika li kienet tindaq fi gżira daqstant xkejkna. Dana kien bniedem jiġifieri kapaċissimu. Meta bida jara l-manuskritti, bida jagħmel selection tajba. U s-selection li jagħmel mhux biss skont iż-żbuħija tal-mużika, imma skont kemm hu kapaċi, kemm għandu nies virtużi, kompetenti, trenjati fil-vuċi li jgħiddejn nistanti għal dak il-kantant u dak kollu. U għażlu xi disa biċċiet. Fuq kollox, Monsinjur Azzoppardi, magħruf aħjar bħala Don Juan, itenni l-kunċerti fl-Istati Uniti ollow il-profil tal-arkivji għal livelli ta' eċċellenza bla preċedent. Dan jawgura tajjeb ħafna, vuol-diri kienet aħbar li ma stennejniex, kienu metikolużi ħafna, vuol-diri ma jgħaddi xejn, jiġifieri minnhom ridu l-perfezzjoni kollha kemm hi. Nħossni ferħan illi wara li konna minna diversi kunċerti Malta, saru diversi CDs mill-Franċiżi, saru diversi CDs minn Joe Vella, minn Maestro Joe Vella, saru diversi CDs oħra mill-APS, dawn huma issa ta' livell bħalhom imma livell ta' ċertu perfezzjoni li ma kenniex qabel.